xbarretna flimkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tmulej, hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Edith Joyce Hor. Illum hu jeżies nibdew dan ix-xahar għażiż ta' Mejju, xahar dedikat lill-Omna Marija billi niċċelebraw il-festa ta' San Giuseppe, il-raġel ta' Marija, il-missier putat-tejf ta' Ġesu li bix-xogħol tiegħu żamm ħajja dejn il-familja qaddisa. Jew għalhekk illum nitolbu l-protezzjoni ta' San Giuseppe fuq il-ħaddiema kollha. Jew nitolbu ħares kull familja biex f'kull familja bħalu tkun kapaċi tkabbar il-Ġesu f'nofsa. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li ħlaqt kollox, Inta għamilt għal bniedem il-liġi tax-xogħol. Fil-ħniena tiegħek għatina li bl-eżempju u l-ħarsien ta' San Giuseppe nagħmlu dak li inti trid minna u niksbu il-ħlas li wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U Alla qal: ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u jaħkmu fuq l-ħut tal-baħar, fuq it-tjur tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejja li jitkaxkru fil-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbija Alla ħalqu raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom: nislu u woktru u imlew l-art u waħkmuha, saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejja kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla: araw, jiena nagħtikom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art. Is-siġar kollha jagħmlu l-frod biż-żerrija, dawn kollha jkunu għall-għejxien tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom in-nifs fil-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxien tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ran kien kollox tajjeb ħafna u dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu s-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-seba' jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel. U bierek Alla s-seba' jum u qazzu għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien jagħmel fil-ħolqien. Il-kelma tal-mulej.
inroddu ħajr lill-Alla. Nejdu flimkien wetta xogħol idejna mulej. Wetta xogħol idejna mulej. Qabel ma twildu il-muntanji, qabel ma tnislu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem int u Alla. Flimkien wetta xogħol idejna mulej. Inti traġġel il-bnedmin lejn it-trapp u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal-jum tal-bieraħ li jgħadda jew bħal sara tal-lejl. Wetta xogħol idejna mulej. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm se ddum ħen għal għaddejja tiegħek. Wetta xogħol idejna mulej. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. ħajjidher emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Wetta xogħol idejna mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbierek il-mulej min jum għal jum, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom. Tant għaġġibhom li bdew jgħidu, minejn kisbu dan il-erf u dawn l-ġubijiet. Dan mhuwiex bien il-mastru daxxa, ommu Marija mhijiex dik li jisimha Marija u ħutu Ġakbu, Ġuseppi, Xmun u Ġuda. U ħutu l-bniet mhux kollha fostna qiegħdin. Mela minejn kisbu dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu għalilhom, ma hemmx profeta li mhuwiex imweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U ma għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Il-festa tal-lum eżjes, il-festa ta' San Giuseppe ħaddiem li l-insara jqimuh bħala l-patrun tal-ħaddiema. Għalhekk jiġi jiċċelebrat f'jum il-ħaddiem meta mad-dinja kollha l-ewwel ta' Mejju jiġi ċċelebrat jum il-ħaddiem. Jekk taraw il-qari huwa interessanti ferm tal-lum. Għaliex l-ewwel qari jippreżentalna lill-Alla li jaħdem. Alla li joħloq il-ħolqien kollu. U li dan kollu iħallih f'idejn il-bniedem. Imbagħad naraw kif il-Vanġelu Ġesu huwa magħruf bħala il-bin tal-Mastru Daxxa, l-iben tal-Mastru Daxxa. Għaliex Giuseppi irċieva u laqa għandu bħala don minn Alla din il-familja mqazza. U din il-familja mqazza huwa stess qaddisa bix-xogħol ta' idejh. U dan għandu huwa eżempju għalija u għalik. Ħafna drabi anke l-Vanġelu jgħidilna imma xi wħud, anzi ħafna minn dawk ta' Nażaret li kienu jafuh tfixklu minħabba Ġesu u m'emmnuhx il-kelma tiegħu. L-istess ħaġa jista' jiġri lili u lilek. Għaliex aħna npoġġu lilna nfusna minflok Alla. Meta aħna maħniex kapaċi nirrealizzaw li l-ħolqien kollu, dak kollu li hawn madwarna huwa rigal ta' Alla lilna,
biex aħna nużawh għal ġid ta' xulxin. Ma jeħtieġ ukoll li xogħol idejna jieħu ħsieb l-ambjent ta' madwarna u mhux jeqirdu jew ikasbru. U bir-raġun għalhekk it-talba tagħna llum għandha tkun propju il-kelmiet li diġà qedna flimkien fis-salm responsorjali. Ejjew induru lejn il-mulej u ngħidulu mulej, wettaq xogħol idejna. Mulej, għamil li dak kollu li aħna nagħmlu fix-xogħol tagħna ma jkissirx l-opra ta' idejk. Imma aħna nkomplu ninaqdu miegħek biex din l-opra li inti poġġejt f'idejna tkompli issir dejjem aktar sabiħa u nkunu kapaċi nużawha għal ġid ta' xulxin u għal glorja għad-disa tiegħek. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Jewħud jeżjes fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla irresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja imqazza tiegħek biex hija wkoll tkompli tindokra fostna il-kelma tiegħek li hija kelma li toħloq, kelma li tagħti il-ħajja. Nitolbuk mulej f'dan il-jum qaddis nippreżentawlek il-ħaddiema kollha tal-moħħ tal-id, ma partikolarment nippreżentawlek dawk ħutna li f'dawn il-jiem qegħdin jitħabtu u jpoġġu ħajjithom anke f'riskju għal ġid tal-komunità. Nitolbuk mulej għal kull missier li bħal San Giuseppe inti fdajtlu familja xi rabbi, familja xi ħsieb. Għamel li l-missirijiet kollha jirrispettaw lil martom kif ukoll ikunu ta' eżempju mill-isbaħ għal uliedhom. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti tkompli taqqat u tqaddes il-familji kollha tagħna. Nissel fihom il-paċi tiegħek. Nitolbu. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna f'din il-festa għażiża ta' San Giuseppe. Għamel li bl-interċessjoni tiegħu aħna nkomplu nikbru familja waħda ta' Alla li minna joħroġ biss tifħir u glorja lilek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu, attivittana tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, għajn ta' kull ħniena, ħares lejn dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe u fit-tieba tiegħek għatina li jiddoni li ressaqna quddiemek ikunu għalina ta' ħarsien bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna.
Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk u inxandru il-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li inti tajtu barus tal-Verġni Jommalla, il-qaddej fidil u għaqli li inti qedtu kap tal-familja tiegħek biex b'seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Kristu Ġesu Siedna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tifħir u glorja u ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk, għatina lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzo Malla Marija, ma' żewġ San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nozzu l-imħabba li inti turi magħna u ngħixu dejjem filena u l-paċi bla tmiem. Bi Kristu Siedna. Amen. Ngħidu flimkien issa tliet Ava Marijiet lill-Omna Marija. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mill-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstik fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.